fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ Robert Ferrante. L-lum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa tal-Apostlu San Tumas. Jew nitolbu biex aħna wkoll nikbru fil-fidi tagħna u fl-imħabba tagħna lejn il-Mulej Ġesu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Għaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li nifirħu bil-festa tal-Apostlu San Tumas u bil-għajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikollna l-ħajja fl-isem ta' dak li ju għarfu b'Mulej, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Paolo Apostlu lill-Efesi. Ħuti, għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisin tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-Mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-Mulej bnus kollha, sebħuh popli kollha. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira it-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-Mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Emmint Tomas, għax rajtni, jgħid il-Mulej, ħen jindawk li marawx u emnu. Il-Mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu, rajna l-Mulej. Iżda hu qalilhom,
jekk ma narax fidejh il-marka tal-imsiemer u man qiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġembu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qagħad f'nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emminta xrajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Il-kelma tal-mulej. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. 8 ijiem wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Għandna żewġ sentenzi li huma importanti nirriflettu ftit fuqhom. L-ewwel waħda, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi. Min hu t-tewmi ta' Tumas? Huwa jien, huwa int. Għax din l-esperjenza ta' Tumas tirrakkonta l-esperjenza tal-fidi tagħna. Ara ma narfgħux rasna u naħsbu li hawnhekk il-mulej Ġesu qiegħed ikasbar lil Tumas u qed jgħidlu emminta xrajtni imma ħin jien dawk li ma rawx u emmnu. Ara ma nimlewx rasna li aħna x'ma rajniex il-Ġesu fiżikament, aħna l-fidi tagħna hija aqwa minn ta' Tumas. Gwaja għalina. Gwaja għalina. L-Evanġelista Ġwanni jekk jgħidilna t-tewmi miegħi u miegħek. Għax il-kol kemm aħna ngħaddu mill-momenti tad-dubji tal-fidi tagħna. U aktar dawn il-ħwejjeġ iseħħu f'ħajjitna meta jien qiegħed il-barra m'iniex maqgħud mad-dixxiepli. Ma kienx Tumas, ma kienx magħhom. U għax ma kienx magħhom, allura jikber ukoll fid-dubji tiegħu. Imma meta kien magħhom, kif jgħidilna hawnhekk Ġwanni, 8 ijiem wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Tumas jerġa' lura fil-komunità ta' dawk li jemmnu. Id-dixxiepli, il-Knisja, anke jien u int, nara fil-mulej, mhux b'mod personali, imma jiena jista' jkolli esperjenza tal-mulej, anke mbagħad tkun personali, dment li jien qiegħed fil-komunità, fil-Knisja. Kemm hu importanti Jeżies li nħossu fina dan is-sens ekklesjoloġiku ta' Knisja. Aħna l-koll flimkien irridu nikbru fil-fidi tagħna, fl-impenn tagħna, fix-xhieda tagħna, mhux weħedna bil-għajnuna tal-oħrajn, flimkien mal-oħrajn. Jew nitolbuh din il-grazzja l-Mulej Ġesu li nintebħu li l-mixja tal-fidi tagħna tista' ssir biss jekk jien qiegħed mal-Knisja u fil-Knisja. Iju għalek ħuti nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard,
dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu nina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nisqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla juru ruħu lil min ifittxu biex xewqa li narfu tassew il-misteru ta' Kristu jew inkunu lesti li nilqgħu ngħidu flimkien kattar fina mulej il-fidi. Kattar fina mulej il-fidi. Meta naraw il-Knisja midimba u mhux tant qaddisa daqskemm nixtiequha, nitolbuk mulej kattar fina il-fidi. Meta aħna wkoll immissu l-pjagi tal-umanità, kawża tal-vizzju, l-egoizmu, kawża tad-dnub, nitolbuk mulej kattar fina il-fidi. Meta naħsbu li l-proġetti tagħna huma aħjar minn ta' ħaddieħor, jew aħna biss qegħdin nagħmlu r-rieda tiegħek u nitkabbru bina nfusna, nitolbuk mulej kattar fina il-fidi. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna Missier Qaddis u kattar fina il-fidi għaliex aħna wkoll dgħajfa bħal Tumas. Għamel li bil-għajnuna u l-qawwa tiegħek inkunu nistgħu nkomplu bil-mixja tagħna warajk. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fġieħ ix-xhieda tal-fidi fi Kristu mogħtija mill-Apostlu Sant Tumas. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jiġġewwa dawk stess
li inti qiegħed fuqha bħala rajja fi semifnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs. Wasalna. Mbirek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-għoli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mew tijek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra għalli xoġbok til-qana un qudiemek biex naqduk. Mitċo kontanna nitolbu l-Spiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnat, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla,
li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament imqaddis, aħna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Atina li bl-emil u l-ħajja tagħna, aħna nkunu tassew xhieda ta' Kristu, bħalma bil-fidi tagħna fl-imkien mal-Apostlu Sant Tumas narfu b'mulej u Alla tagħna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jew ngħid tliet avamarijiet hekk. U dawn l-avamarijiet nofruhom għal dawk fostna ħotna li għaddejjin mill-mument
ta' kriżi fil-fidi tagħhom biex il-mulej jurihom il-preżenza tiegħu. Isibu fil-kelma tiegħu id-dawl għad-dubji u l-qteħ il-qalb tagħhom. Ma ninsewx, id-dubju ma jiġix biex ifixkilni, imma biex jien infittex aktar lill-mulej Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.